Minn żmien il-COVID ndunajna fil-komunità għandna ħafna nies illi mhux biss qegħdin f'darhom imma mhumiex kapaċi jsajru għalihom infushom u m'għandhomx min isajrilhom. Illum il-ġurnata għandna din il-kċina ta' Marta illi minnha kull ġimgħa joħorġu 1200 ikla, 1200 ikla li jkunu ġew msajrin minn 5 shifts ta' volontira ta' 4 jew 5 minn nies volontira mħarġa għax ovvjament hija kċina li timxi fuq l-istandards industrijali, ikliet li mbagħad joħorġu fil-komunità permezz ta' tim ieħor ta' volontira li propju darba fil-ġimgħa iwassal l-ikliet beneficjarji illi jkun ġew irreferuti magħna mill-kappillani, mis-social workers, minn nies professjonisti li jaħdmu fil-komunità illi jaraw illi daw in-nies għandhom bżonn l-għajnuna tal-ikel imma anke l-għajnuna li xi ħadd iwassilhom jgħidlhom kelma biex jaraw kif qegħdin. Kull ikla kieku kellna nħallsu għaliha tiswa madwar 5-6 euri, jivarja skont jekk hux platt ta' ġini jew kellha platt laħam. Imma permezz tal-benefatturi u l-fatt li l-biċċa l-kbira tax-xogħol issir mill-volontira dan il-prezz inniżluh għal kważi 1 euro għal daqstant meta wieħed qiegħed jagħti pereżempju 30 euro qed jagħti biex persuna jkollha x'tiekol għal xahar sħiħ. Jew il-ħidma tal-komunità flimkien propju twassal biex inkunu nistgħu naraw illi ħadd u propju ħadd ma jkollu għalfejn ikun mingħajr bżonnijiet bażiċi bħal l-ikel. L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din il-qudiesa ħuti u narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Inti t-triq li twassalna int il-Missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti l-ħajja li bija ngħixu fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna drubitna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla li tista' kollox nitolbuk biex aħna li għandna ħafna mtaqla u mjassra bil-madma ta' dnub naqilu il-ħelsin bit-twelid ġdid ta' ibnek li qegħdin nistennew, Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, u miegħek jgħixu jsaltam flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Profeta Ġeremija. Araw, għat jasal żmien oraklu tal-mulej, meta nqajjem lil David rimja ġusta, li jsaltan ta' sultan u jmexxi bil-għaqal u jagħmel is-sewwa u l-ħaq fil-pajjiż. Fi żmienu Ġuda jkun salf u Iżrael jammar fi żgur. U dan hu l-isem li jsejħulu, il-mulej is-sewwa tagħna. Għalhekk arawhom ġejjin jiem oraklu tal-mulej, meta ma jgħidux iżjed daqskemm hu ħaj il-mulej li tella l-ulied Iżrael mill-art tal-Eġittu, imma jgħidu daqskemm hu ħaj il-mulej li tella u ħareġ in-nisel ta' dar Iżrael mill-art ta' tramuntana u mill-artijiet kollha li fihom xerridhom. Imbagħad jistgħu jagħmlu farthom. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Tħaddar fihom l-ġustizzja u s-sliem,
tħaddar f'jiemu il-ġustizzja u s-slim. U Alla, għati lis-sultan il-ħaq tiegħek, il-ġustizzja tiegħek lil bin is-sultan biex jiġġudika l-poplu tiegħek bil-ġustizzja u bil-ħaq l-imsejknin tiegħek. Flimkien, tħaddar f'jiemu il-ġustizzja u s-slim. Għax hu jeħles lill-fqir li sejjaħlu u lill-imsejken li m'għandux min jgħinu. Iħenna d-dajjef u għal-fqajjar, il-ħajja tal-fqajrin isalva. Flimkien, tħaddar f'jiemu il-ġustizzja u s-slim. Imbirek il-mulej, Alla ta' Izrael, li waħdu jagħmel ħwejjeġ tal-għaġeb. Imbirek għal dejjem ismu msebbaħ, timtela l-art kollha b'sebħu. Amen, amen. Flimkien, tħaddar f'jiemu il-ġustizzja u s-slim. U mexxej tad-dar ta' Izrael li tajt il-liġ lil Mosè fuq is-Sinaj, ejja fdina bil-qawwa ta' drijek. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. It-tnissil ta' Ġesu l-Messija sarek. Ommu Marija wara li tarset ma' Giuseppi, qabel ma marru joqogħdu flimkien sarethom bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Żewġa Giuseppi li kien raġel ġust u ma rridx ixandara quddiem kulħadd, għamel ħsieb li jibata bil-moħbbi tan-nies. Meta kien għadu qiegħed jaħsibha derlu anġlu tal-mulej fil-ħolm u qallu Giuseppi bin David, xejn la tibża tieħu għandek il-martek Marija, għax dak li tnissel fiha ġej mill-Ispirtu Santu. Hi se jkollha iben u inti issemmih Ġesu għax hu jsalva il-poplu tiegħu minn dnubietom. Dan kollu ġara biex isseħħ dak li kien qal il-mulej permezz tal-profeta meta qal, ara ix-xebba tnissel u jkollha iben u jsemmuh Immanuel li bil-sinna jfisser Alla magħna. Giuseppi meta għamel kif ordnalu l-anġlu tal-mulej u ħa lil martu għandu. Il-kelma tal-mulej. It-tifir lilek Kristu. Xejn la tibża. Dan hu illi l-anġlu tal-mulej jgħid Giuseppi meta jidher lilu u jgħidlu li m'għandux għalfejn jibża jieħu lil Marija b'Martu. Il-fatt Giuseppi kien baqa' naqra imħasseb sew il għaliex u kien miżewweġ lil Marija imma skont id-drawwa ta' dak iż-żmien kienu għadhom ma jqogħdux flimkien u Marija ħarġet ilha. U għalhekk l-anġlu rrid iserraħ ras Giuseppi li din kienet opra ta' Alla u għalhekk jgħidlu dak li tnissel fiha ġej mill-Ispirtu Santu. U jgħidlu iżjed, jgħidlu li jisa jkollha iben u li hu Giuseppi isemmih Ġesu għax hu se jkun is-Salvatur tal-poplu. F'dan iż-żmien ta' preparazzjoni fl-aħħar ġranet qabel il-miliet jagħmel tajjeb aħna li nħarsu lejn Giuseppi. Il għaliex għandu ħafna x'jgħidilna u x'jallimna meta narawh flimkien ma' Marija u Ġesu, speċjalment fi ġbija tal-presepju li tfisser il-ġrajja tal-miliet. Giuseppi hemm ħafna x'jallimna. Ħansemmi
xi ftit affarijiet żgħar li naraw anki propju din is-silta li qrajna fil-Vanġelu llum. L-ewwel nett Giuseppe jallimna l-għoża tal-ħajja. Kien raġel ġust kif jgħid l-Evanġelu u għalhekk rid jimxi sewwa quddiem Alla. U għalhekk beda jaħseb kif lil Marija jibgħatha bil-moħħbi tan-nies. Ma fl-istess waqt dan il-ħsieb tiegħu kien hemm li hu jrid iħares il-ħajja tagħha ta' Marija u ta' bina Ġesu li tnissel fiha. Illa għaliex kien jaf li jekk mhux bil-moħħbi tan-nies imma n-nies ikunu jafu iċ-chances hu li Marija tispiċċa mħaġġra u tmuti u bina Ġesu. Din kienet id-deċiżjoni li għamel Giuseppe li turina kemm kien joss il-ħajja filwaqt li jaf li għandu jimxi sewwa joss il-ħajja ta' Marija u ta' bina Ġesu. Giuseppe narawh ukoll bħala l-bniedem li jisma' lil Alla u jħalli dan is-smieħ ta' Alla jibdillu anke l-pjanijiet tiegħu. Kellu pjanijiet tajbin Giuseppe, kien jaf kif se jagħmel, imma meta sema il-messaġġ ta' Alla permezz tal-Anġelu bidel il-ħsieb tiegħu biex jimxi skont dak li sema mingħand Alla. Mhux hawn biss, naraw anki f'mumenti oħra bħal meta aktar il-qudiem ikun imwieled Ġesu u l-anġlu tal-mulej jgħidlu biex jaħarbu lejn l-Eġittu għax Erodi qed ifittex il-ħajja tat-tifel u Giuseppe sema ukoll u mexa kif qallu il-mulej. U Giuseppe kien ukoll bniedem ta' azzjoni. Mhux jisma' biss u daqshekk, imma jieħu azzjoni. Il-fatt tolqotna hawnhekk fl-Evanġelju fl-aħħar sentenza meta l-Evanġelju jgħid li Giuseppe għamel kif ordnalu l-anġlu tal-mulej. Sema, fehem li din ġejja minn Alla u għamel kif qallu l-anġlu. Ara kif is-smieħ f'Giuseppe dejjem imsieħeb ma' l-azzjoni, dak li għandek tagħmel. U jagħmlu ma jdumx. L-istess anki f'mumenti oħra meta darlu l-anġlu, kull darba li sema l-messaġġ minn Alla, sema ħalla il-mulej jibdel anki l-ħsibijiet tiegħu imma mbagħad għamel kif qallu il-mulej. Dal-bniedem jallimna ħafna u naħseb huwa ħaġa sabiħa ħafna ja sabiħa li aħna meta nħarsu lejn il-presepju u naraw il-Giuseppe nibqgħu anki nitalmu minnu dak li jgħod tal-ħajja tagħna. U għalhekk illum nitolbu l-mulej biex aħna nħarsu lejn Giuseppe il-missier putattiv ta' Ġesu, aħna nitalmu minnu nożżu il-ħajja, nisimgħu lill-mulej biex nimxu ma' dak li hu sewwa u nagħmlu dak li għandna nagħmlu malajr u bil-qalb. Issa nresqu tal-bit tagħna lil Alla b'fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kun mulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli x-xandar l-Evanġelju tiegħek il-ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għatina l-grazzja mulej li aħna nħarsu lejn San Giuseppe, il-missier putattiv ta' Ġesu, aħna dejjem naraw l-għoża tal-ħajja u nieħdu dan l-eżempju tiegħu li nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu bis San Giuseppe kompli għallimna kif nisimgħu lilek mulej u nagħmlu dak li inti tixtieq minna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej.
Nitolbu għal morda kollha fi djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u nitolbu għal dawk li qegħdin jaħdmu jagħtu s-servizz lilhom f'dak kollu li jeħtieġu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal paċi fid-dinja, għal paċi fl-Ukrajna, għal paċi fl-Art Imqazza, għal paċi f'Gaza. Nitolbu għal dawk kollha li huma vittmi tal-vjolenza, tal-mibeda, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbu għal dawk kollha li llum qed jiċċelebraw eluq sninhom, tolbuk mulej biex tberikhom u tagħtihom dejjem l-għajnuna fil-qadi tal-missjoni tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbu għal dawk kollha li għaddew għal ħajja ta' dejjem speċjalment dawn l-aħħar jiem biex int mulej tilqaħħom fi ħdanek u tagħti l-faraġ il-familjari tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattal li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem taħt il-ħarsien tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat tiffiru l-glorja ta' ismu għal tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. F'ġieħ ismek mulej se nofrulek is-sagrifiċċju biex nagħqilgħu il-grazzja tiegħek u jkun jistħoqilna sehem fil-ħajja bla tmiem ta' ibnek li miet biex ħeles lilna mill-mewt, Ġesu Kristu Sidna, li jgħixu jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajli l-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Lilu ħabbru il-profeti kollha fix-xandir tagħhom, l-om verġni stennietu bl-akbar għożża. Ġwanni ħabbru b'tifħir meta qorob u rieħ meta wasal, u jgħid jagħtina li bil-feħ nitħejjew għall-misteru ta' twelid tiegħu biex isibna nisru u nitolbu u nitennew fit-tifħir tiegħu. Għalhekk mal-anġli mal-arkanġli matroni mad-dominazzjonijiet Maqtejja kollha tal-eżerċiti tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull dusija. Għaddes għalhekk nitolbu l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ek ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġarat il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajr għax oġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mi għaddi tiegħek minn ma jisħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seħħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għati lina wkoll il-wirth tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien ma l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rid li nitolbu bħal-ulied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrinna tubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw lejna l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi, la tħarris lejn tnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slim u laqda li jintrit fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Natu il-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina, ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina, ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja ħen dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda għid biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Naħsbu mulej fuq it-tieba tiegħek f'nofs it-tempju tiegħek biex nitħejjew kif jixraq għall-festa solenni li ġejja tal-fettej tagħna Ġesu Kristu li jgħixu jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċiddijoċesi ta' Malta. Kull min jixtieq jgħin li l-Arċiddijoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċiddijoċesi ta' Malta. Aktar dettalji issibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Il-kċina ta' Marta hija risposta għall-istedina ta' Ġesu, kont bil-ġuħ itmajtuni, kont bil-aċċess ejtuni, ħadd pjaċir verament nisma' li mhux biss qed jitqassam li kelli met jinħolqu wkoll ċentri ċkejkni fejn dak li jkun jista' jiekol anke ma' xi erba' minn sħabu u allura r-risposta mhux biss għall-ġuħ imma s-solitudni li kultant huwa ġuħ tal-qalb li huwa wkoll biex jgħajja tar-risposta. Is-suġġerimenti hija li aħna niċċelebraw, poplu niċċelebraw birthdays, graduations, anniversari. Tajjeb li nitlu f'link ta' posta li hemm lu.mt u wieħed jagħmel donation. Qed nifraħ jien, qed jifraħ xi ħadd miegħi. Mhux għalfejn tkun headlines din, imma l-fatt li jiena mort iddivertejt, ħadd tikla tajba, imma wkoll ħadd sieb li l-ikel jasal ukoll għal min għandu bżonn, tkun xi ħaġa li timlina qalbna b'ferħ li ma ħodilna ħadd. Nitolbu f'dan ir-Rożarju llum għal dawk il-familji li għaddejjin minn diffikultajiet biex jaħarsu dejjem lejn l-eżempju ta' Marija u ta' Giuseppi fil-familja ta' Nazaret. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talb tagħna għajna waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talb tagħna dak it-twilet talina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera rwieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek.
Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabba li Sitna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fissemmek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni Amen. Slimanik Marija bi grazza mimlija mulejmijak imbirkanti fost in-nisa mbirek frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Omm Alla itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slimanik Marija bi grazza mimlija mulejmijak imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Omm Alla itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slimanik Marija bi grazza mimlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Omm Alla itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slimanik Marija bi grazza mimlija mulejmijak imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Omm Alla itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slimanik Marija bi grazza mimlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Omm Alla itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slimanik Marija bi grazza mimlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Omm Alla itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slimanik Marija bi grazza mimlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Omm Alla itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slimanik Marija bi grazza mimlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Omm Alla itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slimanik Marija bi grazza mimlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Omm Alla itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slimanik Marija bi grazza mimlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Omm Alla itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenerew kollha wien id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta Sitna Marija marret iżżur li l-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saħnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni Amen. Slimanik Marija bi grazza mimlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Omm Alla itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slimanik Marija bi grazza mimlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Omm Alla itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slimanik Marija bi grazza mimlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Omm Alla itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slimanik Marija bi grazza mimlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Omm Alla itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slimanik Marija bi grazza mimlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Omm Alla itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slimanik Marija bi grazza mimlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Omm Alla itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slimanik Marija bi grazza mimlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Omm Alla itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slimanik Marija bi grazza mimlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Omm Alla itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slimanik Marija bi grazza mimlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Omm Alla itlob għalina mit-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen.
Slima dik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek, birkinti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Glorja lil Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissimo rina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dubietna ħarisna minnar tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta sina Ġesu Kristu twieled fil-art ta' Betlehem. Missirna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni, amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Glorja lil Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna d-dubietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba' misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Ġusepp ippreżentaw il-Ġesu fit-tempju. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni, amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imberk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għaffrinna d-dobietna ħarissa minna tal-infern, u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missirna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek, ikun li trid int kif fis-semi da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna palma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek, mbirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek, mbirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek, mbirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek, mbirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek, mbirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek, mbirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek, mbirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek, mbirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek, mbirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek, mbirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għaffrinna d-dobietna ħarissa min-nar tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlowa u tamatana, slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibqu nolfqu f'dan l-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, urina, wara dan natru framment il-Ġesu frott imbirek ta' ġuftijek. U ħanina u pija ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa Missirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna palma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek, mbirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattalb tagħna. Kristu il-qattalb tagħna. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob Imqazza għalina. xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mena ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisom Alla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddija tiegħek mulej għandna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlussin mid-dwejja ta' issa ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu tħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irasinu għalna nitolbuk bil-ħerqa, intlaqwa fost iqtajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ż-żina l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe Slimalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, li l-Alla fdalek il-libnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawem bħala raġel adult, Qaddes Giuseppe kun missiera lina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Għallanna l-grazzja ħnina l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. Santu Rocco. Itlob għalina. San Paul Missierna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beato Nazio Falzon. Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina.
U Alla li f'dan is-sakrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li reħpetilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun impirek Alla, impirek l-isem imqaddes tiegħu, impirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, impirek l-isem ta' Ġesu, impirka l-qalb qaddisa tiegħu, impirek id-dem għażiż tiegħu, impirek Ġesu fis-Santismu sakrament tal-artal, impirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, impirka l-kbira Alla Marija Santissima, impirka l-imqazza u Immakulata Kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tlug glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Om, imbirek San Giuseppe Arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.